Issoktaw l-allegazzjonijiet brabta mal-irregolaritajiet fil-viżas mediċi minkejja li sallum il-pulizija ma rriżultala xejn minn investigazzjoni li għamlet. Kien Ivan Grek Mintoff u eventwalment il-Partit Nazzjonalista li tul il-jum tas-Sibt komplew jgħidu li tħallsu flus li qatt ma kellhom jitħallsu. Grek Mintoff għamel konferenza tal-aħbarijiet li fija refera l-programm li jagħmel ma' Ben Nassan, Sirjan li jgħid li hu Libjan u qed jagħmel l-allegazzjonijiet. Ben Nassan kien jaħdem mal-gvernijiet ta' Tobruk kif ukoll ma' dak ta' Tripli sakemm twaqfu l-kuntatti kollha li kellhom miegħu wara li affaċċja allegazzjonijiet mill-aktar serji ta' sirq ta' fondi. Iżda Grek Mintoff ma rridx iwieġeb dwar dan u għad kbir ta' kriżi oħra li Nassan affaċċja. Iva huwa kredibbli ara l-programm u tara hux kredibbli u tara minn mhuwiex kredibbli. Aktar minn hekk Ben Nassan kellu l-applikazzjoni tiegħu ta' residenza f'Malta miċħuda għal darba darbtejn, kemm mis-servizzi tas-sigurtà kif ukoll mill-Pulizija tal-Immigrazzjoni. Staqsejna lil Grek Mintoff li tant qed jiddefendi lil Ben Nassan kif sar jafu u għaliex jafda tant fuq li jgħidlu. Tafu l-Ben Nassan mill-programm. Iva. ċampel fil-programm ġifieri. Wara din il-konferenza dlong ħareġ il-Partit Nazzjonalista jattakka lill-Gvern. Fi stqarrija l-Gvern qal li pajjiżna għandu relazzjoni tajba ħafna mal-Libja u l-kuntatti diplomatiċi huma kontinwi. Qal li kontrarju għal dak li qed jallega s-Sur Ivan Grek Mintoff il-Gvern m'għandu ebda informazzjoni li saru xi kuntatti uffiċjali kif isir normalment bejn gvern u ieħor. Żied jgħid li l-Partit Nazzjonalista qed jibbaża ruħu fuq sensiela ta' allegazzjonijiet li ilhom li bdew u li għadhom qed jiġu investigati mill-Pulizija. Ikun aħjar li l-oppożizzjoni tivverifika indipendentament l-attendibilità tal-istqarrijiet tas-Sur Grek Mintoff minflok isserraħ fuqhom sempliċiment għaliex qed jattakkaw lill-Gvern, temm jgħid il-Gvern.